By the Way, in collaboration with Agencia Zaza and Malta Catholic Youth Network. On 103, Malta's Heart. Hi, welcome to By the Way. I'm Mia, this is Gabriel. Echo. Our program is in collaboration with Beacon Media. with Agency Azaza and MCYN. So last week, uh, to give you a little bit of an idea, we spoke about mental health with Maltese comedian Daniel Kirkop. We also brought in a professional psychiatrist together with a youth worker. Ekku, u din il-ġemma <imitra> se nitkellmu dwar tema li naħseb ħafna nisit jitkellmu dwar, mux biss għalix smajna dwar anki fil-budget u l-gvern ħabbar diversi miżuri u għettaffet waħafna l-għolet tal-ħajja, imman kim meta reċentament mort namel Vox Pop l università u staqsajt li studenti xin li ktar ħagġi li tħassibom kienet il-prezzijiet tal propjetà dawk li u jikru imma ħafna ktar forsi dawk li xti u li kollom daru. U l-lum sent kelmu dwar dan is suġġett Ma' nanna l-mużiċist Kirsten Graham. Yes. Graham, kif jgħidu. Għanna <laughs> <laughs> maħna le ma u koll il-kap ezekuttif ta' djar l-Leonid Mekej U minna ġenzija zaħzaħ għanna l-Liut Deborah Li, li għad aktar dan ima, mag, mag au, dwar dan imma Mal-ħin Metan kuna tkelmu Aktar dwar il-sujġet tal-propieta u tal-kera Mela, Kirsten, ħabda bikin Yes <gradimana> So, <dig tent encouraging> Kersing Graham, we've heard this name before, Maltese musician. Can you give us a little bit of an idea what it's like to be, to be you and a musician in Malta? Mela, um, it t'an itkallab bil malt Kif trid? Aċin kalla kollibballu. Mela, mela, mela. Mela, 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 u għaj li di dream bwell before COVID, ġifiri, għax il-naxie li nħan state of full-time position, li growing up, kuħat jajd li like k'impossibli, naħad kif jista' jkun, um, it's just a hobby, whatever, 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 naħad i bellusi, naħad naħad n'ibqa naħad Wasal sem. Ehm, um, għandu kol diploma fil banking and finance, so għandu għandu <laughs> ta' uh, banking u uh, financial <laughs> <bit of> background. Biex jgħidu l-artist jistaj jmanaġġa l-flus tiegħu wkoll. Eżatt, hekk ma niġix bżonn manager, ġifieri hekk tajba. Fil-verità, vera tejn, ġifiri, ġifiri, tejn, ħafna xmetat kwa etta, tamel xie meeting ma xie klienti li jistaj whatever, you have the business side to help you. So, basikament, dakin. Perfect. Isma, inti dejtajt in 2018, you switched full time to music. Leġara kien, jiena kelli xol stabli fil-ħodu, kelli xol stabli fil-finance, u ġifiri għal-grazzja tal-la u tal practice kollu li kontet namen, ġitni l-opportunita li xol ta' flasġija, speċi, kien għet rrendi ħafna ktar minn biex xol ta' fil-ħodu pala flus, ġifiri kien għet pala sort of, su paga doppja minn għajri xol ta' fil-ħodu li bdejt isma'. Miħ worth it jiena naħli daw late hours working for someone else, I should invest them in myself. U għemme kfi għamelti l-leap, and it was all going good. Un um, bat, 2019 tħal-tax factor, it boosted again, kell li ġiviri, għall-għall li boost, fin naħta tal pup scene, l-ġiviri minn kol minn forsi kien juhu birra jaw ximkien. At some point, zgur saman, ikkux il-belt as-slima, paħċe, fil-koll imkien U kif isu, għax inti, kif taħdem laffari isu il-persona t-mur ta' melbicċa xoll, jħu baz, jirreklama għal darbohra taħdeħ. Jġi kompetitiv, għabdek u jibqa u dejjem ti kredi l-speċi ta' babil madwari. Tħat eksfektor u laffariet ta' unni għal-fuq, jġi firri anka stajt għaddak izmin anka nċarġa da' xej aktar mill-li kontet namel u kontiet kom ħafna. F'daqqa, għal-ġit il-Covid. Di out of nowhere, bel-hitni. U biex ta' għaxin xin da' l-laki, il-karotza kelli ħafna xsara, spiċċajt spicċajt kelli xie 4.000 euro spejjes, jek kelli jek semmont fuq rasi, kelli noħroġom biex, kelli għalli li qasi kolli xie ta' karotza u vettura. U spiċċajt fisċa. Spiċċajt fisċa tant illi Ja nikri, sawa ġveri, jena nikri, anka għad lum nikri, dakizminku għad nikri u koll. U spiċċajt f'punt fej ma kellix biex nħallas il kirja Il-kerja. Ovvjament, forse kelli għamda xejta ta' naqqa management fil-fejjet u wet għaxin li najda, pero spiċċajt ox u li ġara kien illi li apartim l-ek, kien li li s-sibġob. Dak iż-żmien, għax people were, were getting railed off minn min okay. min jobs taħħom diġa. So jiena spiċċajt, mutistax tejt, isu kif taqbattajt, għasib um, job ta' kifu ta' ka, ta' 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 um, il-jobs li kienem dak iż-żmien eżistenti kienu li ma kienux il-ħaqqu mal-ħajja li kelli qabel. Ġifiri jiena kelli dak iż-żmien. Mistedja għanejt 650 kirja ta' dawlu ilma, ġifiri ħa ta' għamil jisu dawlu ilma kontratti tal-internet u forsi tal-mobile għandek jisu da' għata 750 fimmit euro fi xar barra. Ġifiri jiena mbaz pieċajt sit paga ta' 1000 euro, jew 1100, ma baqali xej. Għalxiex, għax

سايا فوق السفن ما نعمل شيء بيرو من هبا دي لايف اي هاد بيفور سبيتشي من هبا الكوميتمنتس اللي كان لي اسيستنت اجز... ديجا سبيتش فونت في اي واز جاست ليتريلي سيرفايفينج ماما مي كنت يتبقوا تلال كنت يتبقوا جايين من قلب دقشيتها بروبلمة وهلو سبيتشايت أسل كان ما فلحش نهلا سجي في المباس سبيتشايت Dak tal kirja l-ewel wahda għalli flok flok jela għalli s-sati li xal ovvjament. Jien ġej b l-inqas diċa u ma flaħġ. U ma flaħġ ma staħġin kampa. U spiċċajt mkien. U meta staħġajt mkien. Għin kien, għina ufjamet, kada naqrat ta' termoj relationship ma' u li tijaj, għin, this is also public il-umġurata, we're quite better, għan di għamn komprin aħdem biex kaj mista' kola fħed di għamit ranġaw fil-ħajja, pero, naħiz min, kien em parent minnom illi, unfortunately, ma' u xukil em parent, u ħara illi kien naħxiet ta' termoj il-forsi maħdhok li kienu, it couldn't stick together, għin, għini, di l-ħħġa, I, I knew well of it before, u li kieku ma kiex siħbien bijin, kon barra. Xirien, niftakarni, għaxum bat, li kien ġara kien, li dasit il-post kien ġi, ovvjament nemmen li kovet għaffet il kolħat, mentalment, ġiviri, għabżitlu, forsi għanka, ok, tistra għilja mil-flus, għax nemmaġina li kolħat xassa dik il-ħagġa, ġiviri d flus lejl Kont ijet nitrevilja biex imunu għadan kieku ma kelli xej kellix Ma kellix U kem dot, kem dom tot għan siħbek. Għamil uh -huh. ċi xur. U dak biex taċa konta um, in a long distance relationship, ġit malta l-għada illi ġara da, -da kollu, ġifini jien il-situazzjoni fej. Dil-persuna, um, <coughs> bada ġitta man il-muf taħħa, jina għaskar li securities, it was really bad, it was a new law for, for me, dak So it was literally just trying to survive. Constantly. In kollu. is semmejt xi ħaġa li vera laqtitni. Għaliex qed jiena f'din sitwazzjoni ma kontx b'saqajja fuq is-sufa te jien ħriġ naħdem. Għamil xi ħaġa, ma tistax għax ħafna nies anke meta ġifieri aħna fuq Newsbook riġna dan il-filmat ta' din iż-żażuwa li kienet qed tgħid isma' jiena qed nibza' għaliex la darba nlestim il-kors tal-università ma nafx kemm li nixtri u okay, kien hemm barax ta' kummenti, kent xilek, okay. Gjifiri, ta, isma jekk inti ħataħdem u ħat-istinka ħajr għamel bħalna għaliex qed gerger. Ġifieri forsi hemm din ir-realtà, isma' jekk taħdem ħatasal. Inti kerstin għaddejt minn din esperjenza kont f'xifer ta' dak bl-Ingliż insej bl għax li għara ormi tal-li <laughs> tal, tal tkun homeless. <coughs> kif tħares lejn il-prezzijiet tal-propieta u tal-kera l-lum il-ġurnata? Li għara, jiena nħos il-li ġviri personalment nħos li il-malt, biex nati l-ispikazzjoni tijaj, ta' fejġej, biex ma' l-ħatta, xiena ma' nħobx nattakka xej. Jena nemmen li l-bniedem, u ovvjament jena f-Malta, t-willet soħu il-Malti, jena u kollin klus, għanna dil-ħagġa il-li dejjem irridu aktar, dejjem irridu aktar. U jien niftakar jien għajli nikri, jien għabdejt nikri minn meta kelli 18 sena, l-lum għandi 29 sena. Jien niftakar jien nikri buġi bab 250 euro, fi xar. Ġifiri jien niftakar jien nikri. Buġi bab 250 euro, fi xar. L-lum dik for get it. Ovjament, il-ħajolet u nifem illi il-kirja trittu għala, bħax mux il-kirja bis-solit u lew bosta farijin. Ġifiri, ma nistax jiena nattakka il-kirja u l-bini, pero. Jiena nemmen illi edin frajal tajiet illi maħdiġ faħx li bħal qabel, illu l-lum il-ġurnata saret naqraqtar, diffiġ li. Saret li għal punt illi tante tiġru għaffarijiet fid dinja jinkollu konstantli li, illi għandek pressjoni mil-banek biex iċċekjaw li memm xejti b'ta' money laundering, għandek u jindik dik nifema, għax ġej finance world, u jindik emmek nifem il-bank għandu pressjon, mdaw il-kelxis kullim kien fil-dinja, xħajabba t-iselfek 200.000 euro, at some point, ovvjament mux eżin ma aħna daw il-business entities. Nemmen li ġew greedy at some point, nemmen li ġew greedy up to the point li they couldn't care less. Għalix, għalix b'da jaraw li forsi hemm setturi li qed jaħdmu fil-pajis u li kienu qed jaħdmu sew ħafna u pruvaw jipprofittaw minn fuq. Issa ovvjament kieku jien diretta kon naħdem ma' gaming company, dik il-problema jaf ma' kellix. Però Unfortunately, jena, u għajt barra minn dik il-bracket, sew jena li bdejt infittex dak iż-żmien kulħadd.

Pero, il-realtà kienet, illi, unfortunately, um, stress situazzjoni fej, fej ma stajċ. Issa, Għax dik ma darba tkellem fuq anka publikament u kienem min il-spandalura fi dialogu miegħu għalli imma forsi njina, forsi kikku għadbilaq u faddal, stajt vera. Ma għallekx, probabli jinti studijajt banking, suppost post Aw, għazah, għazah. Mos uqteb għalli fuq. Aw, Pero jien, jekk kelli il-30.000 euro, investitun fil-fajl tal karriera tiegħi. Li dawk it-mejt miħu għajem today. today. So importanti li nejda biex il bnidem ma jaxsibx il-li jena għadċi ċibbe, jman għamie xe, jgħu s-setni għedha ta' xwate veru għatnot, pero, u għaparti minnek, biex nkunet zgur kollox, xalli li u l-veru jindem nejdu, rajt anka skemi li u l-gvern, il-li illi setaw jajluni u kod naqqa fil-brakit taħħum, pero kienem eh, situazzjoni fejx taqdi xie post ma tfajla, mux wahdi, so at the end of the day, ma stajċ izu naqbat nuhu triqa r-rasi, ċumpa right. okay, okay. dem wahdi biex naqbatu nix triqax. You needed to delegate with someone. Ezzat, so I knew that those I answered for them, special affarid, okay. jina aware ta' l pero I struggled. I struggled for a period amount of months. Um, it also affected my mental health big time. as I was hating myself and who I've become and what I don't have. Tip update, literally, and I have more problems. I Darmandi, I suffer. And she has. I didn't start more in I'm a boxer. She was. I'm talking about open or direct. Film. Ash, what's such more to make Maratia? Film. Me.

Iġifiri, l li xorta għana iġifiri touch wood, I didn't drown just as much li ispicċajt homeless, pero I tapped into another reality li ma konċa li t Isma jena program, ma xa jħodin nove. Iġifiri, le għana. li għed li kon tajab għall-avokat, eh? Meta kon zaj. Iġifiri, radio għana xa tajab għall-avokat, Sen komu għaktar dwar dan, imma sa kont nisimaw il-komment ta' Xandru mizzazza ħaddima insara intervent fissam il il-Molta Ketlik Youth Network. Nistaw għan kumentaw aktar għaktar dwar dan għal nisimaw. Insar milkom. Jina ġejt mitlub namel komment qasij fi il-Zazza ħaddima sara fuq il-mistoqsija għaliex il-Knisja għandat interessa fil-qasam tal-akkomodazzjoni. Inħossu principajament li hemm tlet raġunijiet l-ewwel raġuni. f f'Malta il mistoqsija tal-akkomodazzjoni hija waħda soċjali li taffettwa l kulħat U pal ma il papa l jun t tkellem fuq l-iktar soċiali soċjali diffiċli ta' dak il-ġlida ta' bejn il-komunizmu u l-kapitalizmu u l-mistoqsijiet tal-proprjetà privata, ekk il-Knisja tal-lum għandha tkompli tinvolvi ruha f'dawn it-tip ta' mistoqsijiet tal-dib ta' dibattiti ta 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 u ta' tip ta' realtajiet li jaffet għaw il-poplu Maltu għawġi. It-tini raġuni għal ġi knisja għandha tinvolvi ruħa. Il-mistoqsija tal-akkomodazzjoni hija wkoll waħda ta' ġustizzja. Ixirri jrid ngħid meta ngħid mistoqsija ta' ġustizzja. Meta ħafna ħaddiema, partikolarment dawk li għadhom jibdew żgħażagħ, qed jaħdmu jistinkaw u għarexxien ta' snin xorta man il-medzi biex ikollhom post tagħhom fej jistgħu jgħixu ma minħobbu u jrabbu familja. Hemmhekk irid nistaqsu xi tfisser ad din għad-dinji ta', ta Il-Knisja tagħna talim im ta' Knisja jgħid li x-xogħol jagħti dinjità l bniedem li x u huwa qatt divin u għat sakru li jaqat il-bniedem ma' Alla. Imma jekk is-sistema bħalissa preżenti f'Malta taħti lok biex ħaddim jistinkaw jahdem u xorta ma jkunxista igawdi ħajja konda ma' familtu ridu staqsu xitt fissa jess-sistema prezenti għal-ġustizja mal ħaddima U għahna għossu li jek li ftawni ċirkostanzi fejn ħaddima għal-komplu jahdmu jistinkaw u xorta ma jistawx E posta li jom għemek mistoqsija ta' ġustizja ma' l-ħaddima. ħaddim għal it għal-ħaddim għal-ħaddim għal għal il-mistoqsija tal-akkomodazzjoni ta' fetwa u tolqot liktar l-ewwel qabel kollox li minu liktar f'i u batut. Palma qal il papa Franġisku l-ġinata stess li ġie papa tagħna u qal li jixtieq li l-Knisja tkun knisja f'ira għal foqra. Fid-dalta din missjoni u ta' importanza kbira l-Knisja tinvolvi ruha fuq kwistjoni li tolqot liktar l-ewwel qabel kollox il-minu Aħna ħadna pjaċir għajna mizuri li tħabru fil-budget ta' ftit li fihom il-gvern u knisja ħajatmu fl-imkien biex jindirizzaw din il-problema tal-akkomodazzjoni f'Malta, imma nisqu li għad ir isir ħafna. Kem minnaħa ta' mizuri u policies u xogħol biex din dawni ċirkostanzi ġi ndirizzati, kif ukoll minna ta' soċjetà ċivili Aħna bħala żgħażagħ għad demanzaja ħankomplu diskutu u nisqu u nitkellmu fuq l-istoqsija tal-akkomodazzjoni u nħeġġu lil qadid tal-istudenti, qadid ta' membri ta' soċjetà ċivili qadid tal-Knisja biex ikomplu jiddiskutu u jevalwaw il ċirkostanzi preżenti l-implikazzjonijiet tagħhom u xistaw jamlu, xistaw namlu biex imbiklu dawn iċ-ċirkostanzi. Aħna nkomplu naħtmu u nirdu gost biex xoll li. Beda jisi imma t-falal t-fiq l-qoddim biex jissi ġustizja ma l-ħaddim, ma l-ek u ma s f'malta. Biex kullħat u jistaj jista jgawdi post fejn jista u jistjuħ ma familtu u għamil Grazie. So, welcome back to By The Way. Um, our program is in collaboration with Beacon Media, Agenzia Zaza and MCYN. Ullu, ma t-nitkelmu dwar it tema tal-kera, tal-propieta, smajna ħafna dwar, minant Graham. Oh, għafx jajda Graham. Graham. Smajna u koll. Jajt. Jajt, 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 U issa ħanduru fuq Leonid bħala kap eżekuttiv tad-djar, tfanilek ħafna forsi dwar xi xtwieġeb, ma nafx għandek xi reazzjonijiet għal dak li għal Graham, u forsi nisimgħu ħafna dwar il-kelma housing. Imma meta ngħidu housing, ġifieri għax li forsi housing interpretazzjoni differenti. Housing qed nifmu id-djar li appartamenti tal-gvern ħan ngħidu hekk meta bniedem jiġi bżonn jista' il lejhom, meta wieħed jixtri proprjetà, b'housing x'nifmu. Graham naħseb għamel l-aqwa introduzzjoni seta' jagħmel għal dan is-suġġett. Fis-sens, illi mkreħem u rejt illi l-lum iż-żazax ma domx iż-żazax ta' 10-20-30 sena l illum lum għandek żazax illi għet jazlu. Jazlu illi huma jiexu fis-suq tal-kera. Qabel ma kont isma' ħadd jekk mhux għax sfurzat jew għax verament huwa bidħul verament baxx li seta' jikri dak li qalbi hemm mit 200 euro, 200 euro fi xar Dik l-ewel it-tini e, ħaġa illum għandek ħafna iktar zazax illi għet li jkomplu, jistudjaw, għet li jidħlu għal xivi ta' propieta weħedom, kontrarju għal dak li kien jġvi numru ta' sninilu. Iġi fjeri, xirit najtjina, iġi is suq tal-propieta u s-suq tal-kiri, fi realtà għandu jirrifletti għal daw trends differenti li għedin naraw. E, u naħseb il-gvern kien konxju tal-fat il-li inti għandek zaħza li għet jamlu first time buyers, li għet jamlu kompletament differenti minn dawk tradizjonali. U naħseb wieħed irid jitlaq minn dal-punt. Is-suq tal-housing. Xi meta inti saqsejtni kersi xinhuwa il-housing. Illum ma nibqgħu naħsbu biss fuq housing Uh, li jinti issi sitta darek biss, mm -hmm. jina kont f'konferenza li tħejjiet nar il-ġimma uh, minn KPMG. U kien hemm panel uh, interessanti ħafna. U waħda mill-mistoqsijiet kienet imma l-gvern li ma uh, su so għandu jinċentiva il suq tal-kera jinċentiva biex aktar uh, u aktar persuni u żgħażeħ isiru sidin ta' darhom x'għandu jinċentiva l-aktar. Li għandu jagħti priorità. U uh, kienem okay, ħafna li ma sma jinn naħseb il-gvern għandu jinċentiva biex aktar u aktar nis jisiru sidin ta' darum. Malta għanna kważi 80% li juma sidin ta' darum. ħafna minnom il-maġġoranza assoluta sidin ta' darum minnaj loan ma bank komerċjali. Allura, automatikament ħafna għalu le, inkomplu ninċentivaw e, biex aktar u aktar nis jisiru sidin ta' darum. B'dak li statement, ikkunet jisir, disservizz, jow inkella tkunet podġi l-suq tal-kera. Ijsu Second jew Third Division fil-futbol, jem il-First Division, Is-suq tal-kera sa' ta' snin nilu dejjem konna narawh: jissu issu jissu li jissu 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 term jissu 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 persuni li jissu jissu għax jissu tħul tħul deċenti. jissu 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 nemmen jissu li jissu jissu għandu jissu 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 biex aktar u aktar jissu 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 għandu kol jara li suq tal-kera e, li l-lum għandek su li safti tasnilu as-kin jazisti, ma kellek suq tal-kera, ma kienx suq tal-kera, għandu jara li dak is suq tal-kera ikun regolat imma najċa ħagħu ħaġa u kol u U l ewwel wahda li jkun regolat e, daħlet reforma e, ftit tasnilu fl-2020, bil-mot il-mot etnaraw suq il-lum u għafnik tal-regolat, persuna ma sestaqbu t persuna persuna inkwilin ek. Unexpected. Persuna irriti kollu kontrat, reġistrat. Persuna irriti kun jaff, kemme teħallas għal-konti ta' dawlu ilma, billi jara il-kont. Iġvinti l-lum għandek suq li għar regolat. Imma l-lum għet naraw u Gvern li għet jirrit jinċentiva għaktar biex il-suq ma jkunx bis regolat, imma jkun affordabli. U naħseb dik hija waħda mill-isfidi jew l enin <coughs> li għandna. Fl-istess ħin saqsejt nimma il-housing xi fisser. Ma rridux ninsew lanqas li inti għandek persuni, faxxa ta' persuna, li ttihom xi ttihom, inċentivi, skemi, sussidi, xorta ħajkollhom bżonn l-Istat, jkollhom bżonn il-Gvern biex jintervjeni. jintervjeni billi jipprovdilhom housing soċjali hu. Però ma naħsibx li l-Gvern għandu l-obbligu li jintervjeni billi jipprovdi housing soċjali lil kulħadd il-gvern e, għan jaff li per għafsu il-li huwa għahiles e, u naħseb jizbalja min jaħseb li għanna nikkontrollaw il-prezzijiet la tal-kirjiet u lan għas tal-propieta pero għandu l-obligu li fejjar li għandek da'klin li market failures persuni li għaddew minn separazzjoni persuni gbar fleta fl persuni bitħul bax persuni li għandhom kazijiet soċjali Emmek il-gvern l-istat għandu l-obligu li jiprovdi dak il-tip ta' housing. Pero minnaħa l oħra irrit jinċentiva li suq jibqa jiprovdi housing u jara li fej daw il-market failures il-gvern jintervjeni b-skemi. U propju dak li smajna nka fil-komment tal-sinju ta' qabli fej isma dan il-budget jider li jgħet fitri il-tajba li għali first-time buyers jina taw ċertu sussidji, ċertu skemi bis Naħseb nkunu u għedin mitfaw rasna fil, fil ramel jek ma narawx na li għandek nis eħe li sfida. Fustum, t sfida, s kif fos ċertu realtajiet li inti ma tkunx għed t-istenna qed U naħseb għal dik it wagġiba il għal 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 u affordabli. Naħseb dak huwa mm. li għandu kull gvern fil-qasam tal-housing. Ma nistawx nibqaw nitkellmu issu issu. Għax issu issu għal ftit nies. Okay. Fil-realtà jista' jkollok li jispiċċaw jitħallew barra mis suq u jispiċċaw f'sitwazzjonijiet li huma prekarji. Għal min jgħid għaliex l-iskema tal-first time buyers hija dik ta' l-10,000 euro fuq 10 snin. Le? Għal min jgħid isma' dawk il-flus bil-realtà -ta tal-ħajja bħal bħalissa. Iktar qisu għat it-jom l-izviluppatur, mill-lejt jom għal-minet jiexri. Il-first-time buyer. għafna di barra. ta' dik l-skema biss, najt il-li din il-kritika ġustifikata. Pero, jekk inti tħares li ma' din l-skema il-li ġit introdotta fl-axħar bħagġit, kellek skemi uħrajn eżistenti li baqaw in vigore, fil-sens li l-gvern ħajib għajati naħseb dik il-kritika naħseb mekki mijiex ġustifikata, jekk nsemmu per eżempju l-equity sharing scheme, li il-gvern, naħseb għalija forsi kont għet li il-gvern qed jishtri sa' massimo ta' nofs il-propieta. Iġvi għandek persona li għal uh, 35 sena, għabbel uh, oriġinarjament kienet l-skema għal uh, persona li għal 40 sena, per eżempju daħlu għaddew minn proċess ta' separazzjoni, biħħe l-propieta taħħom għandhom ċertu assi. Min kaj daw klassi li għandhom eh, li jistaw ikunu e uf f'kbar ta' assi, meta jmorru l-bank, il-bank għajdu l intom aqtu l-40 sena, il-loan repayment ta' kom jgħar relativament iqsar minn dak li għandu xaħat ta' 25-30 sena, mela l-lur ma jistax intik loan. Da' persuna jaħdem, persuna għandu assi eh, relativament sostanzjali u xorta ma joħroġlux x-loan. Il-gvern mek daħal bl-iskema bl tal-equity sharing mux tal-li ta għallejnija il-fuq min 40 sena, ma nizzilnija anka l-personi li għandhom 30 sena u aktar. Għandek l-skema l-ohra li eh, l-autorita ta', ta djar tkun għed t, t, t l-ewel le 10% li huwa depositu li jintalab eh, minnaħa ta', ta kull bank kummerċi għal kull għal kull għal kull għal kull għal kull għal kull għal Tajjeb, ma' fi sħin dak' izmin li biex jistudjaw u għazmin n-għaz biex jinti ġemmal dik l-għu kienu għu għal kienu Għan inċentifaw li z-zazzah biex jikomplu jistudjaw. Tajjeb. Imma f-sħin t-sibu diffikultan bad biex jilħu l-ġemmaw meta jimorru u d-dim l-lon tal-. U għaffari tajbin li għaffizzazzah għazikun konġi taħħom. Sakjem ma t-ġiġ fil li tibda t-istaqsi għaktar. Unni mitej kontrat li jena għala fuq l-skema tal-10% ġi plas l-equity sharing kellek l-skema tal-10% kellek u koll il-beneficju tal-kera il benefici tal-kera, għal-min jgħat jiex fis suq tal-kera, mandekx bizbarranin li huma tenin, li jiexu għandek u kol mal-tin, u minn nomi jgħat id nek, ġifiri, emmek naraw, isma, inti jistaj kollok tħul ta' daqsek, umbat, il-maġġoran t f'kirja, U l-ftit li bqa l-għum bada l li juma affarijiet ba'żiċi. li l-medicina, l-edukazzjoni. Allura, mek introduċejna dak li sejja il mekkanizmu għahna nsejħu tal-25%. Ġvi għahna għajna li kull persuna li jatjiex fil-kirja mandu xaħallas iktar minn kwart ta' tħull tijaw f'kirja. Id-differenza u għemmek fejtħol il tal-kera u fl-axħar bħġet issa reġazdit il-beneficju tal-kera, id-differenz ħaj kuna taħallasa l-autor tal ladja Qabel kellek sussidju, taqla kem taqla. Tħallas kem tħallas f'kirja, inti jem sussidju li hija huwa uniformi għal kulħat. Illum qed ngħidu le, ma tagħmilx sens li sussidju tal-kera l benefiċju tal-kera u jkun uniformi għal kulħadd, għandna naraw li b'kull persuna iħallas sa kwart ta' tħul tijaw f'kirja. Il-kumplament ħajkun qed taħallasa l-gvern. Naturalment hemm capping ma tistax kull proprjetà ħadd tħallas jekk inti tażel li inti għandek bżonn one bedroom imma fis sħin tażel li inti tikli five bedroom allura hemmhekk hemm capping intern li dak ġie wkoll aġġustat fl-aħħar budget il għadna kif smajna tal-aħħar. Sewwa. You spoke a bit about social Um, social housing. Can you tell us the difference between social housing and affordable housing and who benefits from these, these um, different areas? Taħjeb ħafna, xnaħseb dimis toqsija li ħafna jamlu asmat, t social housing, affordable uh -huh. housing. Xin il-differenza? Fi realta, metan t fuq social housing, jien dem najt il dak il-qasam tal-akkomodazzjoni li ija temmek għal personi bitħuli relativament baxx. Okay. Uh, Meta n-għajdu social housing, t-kelmu għal ma jgħalaw xiktar jekku ma single minn 10.000 euro, fis-sena u għal persuni li huma e, f'koppja u jew għandhom e, tfal dipendenti fuq ma um jaqalawx iktar minn 12 euro fis-sena. -e okay. Issa għandu jkollu nika kriterju l-inkam tiegħek fil-realtà -fil issa social housing huwa definit skont l-inkam issa, il -ja li tdaħħal. Issa il-faxxa l-oħra hija faxxa importanti ħafna li għal ħafna snin insejnija. Forse ifukajna biż impor tajjeb niffukajna fuq social housing, ifukajna fuq il-waiting list, li kellha l-awtorità li għal ħafna snin id-ġamjata 3.000, 3.200 persuna japplikaw għal social housing. Kif in is-sitwazzjoni ta' Illumetkellmu fuq inqas min-nofs sa dak li kien sajaj ba'ames snin ilu ġifra nitkellmu fuq 1.300 persuna. U kien hemm xi ħejn covid minna ħata social housing le, minna ħata social housing le, pero biex inkompli forsi nati d tal-affordable housing, ġifiet n-tkelmu fuq dik il-fasċa ta' personi li b'denin diri t-sawa medda ta' t-terba sniet n-tkelmu li naqqasna l-waiting list bin nofs. Imma bat ma' nistawx n li inti għandek dik il-fasċa ta' personi, għal iktar minn 12.000 għat jahdmu, għandhom in stabbli. stabli, imma meta jieġu biex imorru għoddim bank kommerċiali biex jihdu l-għom, għedrom għandek 15.000 ta' kull ma nistantik jiena 110.000 għall-lom. Iġvi għemmek dikja faxxa li dġab dejna nindirizzaw, naħseb li għatm bizzejet u naħseb għemmek fej għet il-gvern fl-imkim mal-knisja biex ma jibqax jiddependi biz mis-suq li għet mill-propieta li għet jibprof dis-suq, imma li l-gvern u l-knisja fondazzjoni ġdida li bdittopera opera fl u diġa b'dawna għal l-flott tagħha fil-ġimat li ġejjin ġimat mhux xhur li jitkun plejer ewlieni fis-suq tal-proprjetà billi istess tkun edha, mhux biss tibni proprjetà għal social housing, imma tibni wkoll u tajn persuni li deħlin fis-suq tal kiri u tal-proprjetà li għandhom kam bejn 12.000 u u 20.000 euro fis-sena. Niġa ħaġa li semma kers l ewwel għalti tipu għod fil-gaming, jimma konx għan ispicċaf dik il-situazzjoni, għalix konx xie... Ejn ma konċ ma kena Ma il-pagħi tal-gaming l-lum il-ġurnata jirendu għafni Fissens, għallura, għanti, il-xol tijak, naturalment, xajorbot ma fejt kone t Semmejna l-ewel il-realtà tal-tammin kun homeless. Kem til-taqaw maħħad in-realtà? U blima mod t intervjenu għal-dawk li daw Kerstin, jiena background. Sorry, sorry, sorry. Jiena il-background ti jiena ħdim fil-qasam soċjali għal ħafna u ħafna snin, ġifiri għabel kont b eżekutif fil-autor ta' djar, kont u koll naħdem fil-karitas, ġifiri missejna direttament ma ċertu realtajiet soċjali differenti, ġifiri kun naħseb non osek night li ma realtajiet diffiċli ta' persuni li mbuġ biex jistaw ikunu homeless, ma jista' ikollok realtajiet anka f'Malta t-kelmu dwar fortunatament u ma numri ħafna li huma persuni minar saqaf fuq rasom, roofless. Iġifiri namel distinzjoni anka bej homeless u roofless. Naxsef f'Malta realtajiet ta' persuni li mandom saqaf fuq rasom. Em, ija realtà, fl-istess għandek persuni li sempliciment billi dar ma tkunx għat is solvi miħiċ s-soluzjoni. Jina għuħet min dawk li ma naqbilx li għax persuna għax sempliciment mandiġ dar, taqba tija dar, taqba housing soċjali biex min għalik solvejt l-problema. Jina li għan kunu bis, nkunu bis, solvejna ma solvejna xej. Xlif bejna l-problema ta' persuna li forse realta tijaw miħiex problema ta' housing, mija problema ta' hiliet, ta' vizzi, ta' sustanzi illegali, ta' problemi ta' saħħa mentali, ta' e, isu soħrajn li huma każijiet soċjali. Allura jiena naħseb minn flok ma nifokaw fuq l-isu li ta' homelessness billi narawa isu Equals Housing Authority, iktar idu minn perspettiva, per eżempju, kif l-autore ta' d-djar taħdem mal-Foundation for Social Welfare Services. U emmek fejn kombinazzjoni d ġima stess, kem jena u kem s-sora l kap eżekuttiv tal-Foundation for Social Welfare Services, bilna li nil anke ka biex naraw sma ċertu realtajiet, ċertu sfidi. Kif ħajġu ndirizzati? nerġa inkunu naħseb qed nisbaljaw jekk ngħidu isma' hemm realtajiet li sempliċement tajnihom dar, tajnijom ċafetta. Sempliċement inkunu qed naħbu l-problema u flok ma nkunu qed ngħinuhom naħseb inkunu qegħdin pjuttost impoġġuhom f'riskju akbar li daw l persuni jkunu esklużi soċjalment. U naħseb allura ir-realtà li aħna għandna l-benefiċċju tal-kera. Għanna mhux biss il-benefiċċju tal-kera, f'ċertu realtajiet nagħtu anke l-ewwel depożitu semmeh għveħem fil-bidu li inti ma per eżempju għad depositu tal-ewel kirja. Dik niprofdu għu u kol. Li naraw li jem ċertu skem li saw li l-persuni li għandhom tħul bax. Social loans, ftit nitkelmu dwarom, għata għandek fasċa ta' persuni li jatisibu propieta ta' idli mux il-maġġoranza u minnu. Realtajiet ta' propieta' il-li huma ħafna minn dak il-li huma on average 200-200 euro għandek propietajiet fċertu żoni illi huma il-prezz, il-valuta xomu għenqas. U għemmek l-autorita għanda soċi l-lom. Ġifiexi bitnajt, E, meta nitkellmu fuq realtajiet u sfidi ta' persuni partikolari, naħseb d naraw minn perspettiva ħafnik holistika mill najdu sma equals housing, għati housing, naħseb nkunu etnon su so u dawk il-nisa e, bħalissa li naraw li persuni fċertu realtajiet jiġu segwiti anka minn social workers permessa pe dak li għan sejħulu care plan. Okay. Thank you very much for the very detailed explanation. After the short break, we will be returning back to speak to our youth worker, Deborah, from Ajazzia Zaza, to give us a little bit of an insight from her perspective. Nfakrukum kom li by the way, program Miz-Zaza Az-Zaza. Ekku, tistawessibun anki fuq socials biex jek forsi t-liftu jew għed t-provaw s-segu, t-istaw l-intervista u diskussjoni sħiħa anki fuq s-socials Debora, Debora minn aġenzija Zaza, lew nettej din nafti dwarek biex dawk li jt jisimawna. Eżat, kun jafu minn inti. Mela, jena għandis xin sena u dal sena dejt naħdem bħala Youth Worker l-Aġenzija Zazax. U ġejtu għaw ovvijament biex n il il-professjoni youth work fissem l-Aġenzija Zazax. U ovvijament inkompli diskussjoni tal u Leonet. Ekku. Perfekt. Issa, għalfejn importanti għan id li jieġi diskuss dan l-element tal-kera u tal-propieta fiż żożija li x-żożi għaddu minna. Ekk. Kif tħarsu lija? Mela, bħala juth-workers ovvijament jinteressa unħafna z u z in-ġeneril. Iż-żaza minn tranzizjoni differenti fajjitom tranzizjoni xini. Tranzizjoni hija xi bidla partikolari f'aspetti differenti tal-ħajja. Per eżempju, tranzizjoni minn skola sekondarja l terzjarja minn l-università għax xol U mbagħad ovvjament l-element tal-dik il il-proċess fejn zazuħi jew zazuħa kunu jishti u jew jikru jew inkella jaw id u tagħhom. taħħum. So, ovvjament, um, uh, so, zon tranzizjoni differenti d-diemem naqa riski u nċertetzi fil-ħajja ta' So, jisu bekku importanti li din tiġi diskussa fil-żazija. Zazuħ għandhom zon il-ħiliet kif semma Leonet um, iktar kmini. Uh, Mux ta' kem support għal-kirja jew biex jakwista darima għandhom bizzejet ħiliet biex jaslu dak il-proċess. So, jiso, bekna t importanza meta niġu fiż fizzożija. U intom kif t għom b-mod pratiku f'daw l-transazjoni? youth għata worker. N-għata mela, l-irgħal tal worker fil-ferta u għalli jgħaraf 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 u l-interessi ta' jgħaraf u u li jgħaraf jgħaraf u joħloq spazju u opportunitajiet fejn iż-żazax jistgħu jiksbu iktar ħiliet u l-potenzjal tagħhom. Issa fl-element f'dan it tranżizzjoni tal-li u darja u jiġu biex fil-proċess tal-kirja, bħala aġenzija żazax tilħaq kohorz differenti ta' żazax. u Bħala youthworkers Workers nofru programmi ta' life skills l-daw iż fejn waqt dawn il-programmi minneta jidżar ta' 13-16 sena. Iż-żazax għandhom lok fejn jistow jesperimentaw bil-ħiliet tagħhom u jaraw xistow dawn il-life skills jgħamlu bihom iktar l-odjem. iktar prattiku program partikolari eżempju li jisajjaħ il-Juddotink. Juddotink huwa program ta' life skills bbazzat okay. okay. fuq okay. 3 snin fejn jittargit jazza zaħda bejn 16 u 21 sena. ċfri right. juma, dik il-bracket um, u li juma li ġibli għalija. Um, il-program ta' 3 snin il-zazza jinvolvuruħom um, permetz ta' l-assistenza ta' l-youth worker fl-imkien jaħdmu biex jittijibu fil-ħilit taħħom, forsi kunem zazza li għandhom zon iktar support fuq ċertu ħilit. Eżempju, jinnaf, basic skill li anka taq tal linja ġilina mm u żazax li jkunu għadhom forsi mandom l-skill imma nħossu li dik l-skill li importanti biex jiksbu l-indipendenza li eventualment l-indipendenza t biex jgħamlu un-form decisions anka fuq l-elemental kirja jew ikkunu jridu post, eżempju. It's one size fits all. Eżat, ġifiri anka eżempju appuntamenti, jek eżempju til-futa l-linja kard. U ċemplu u jibdew jikomunikaw dawk il-basic skills um, biex anka forsi l-qoddim jamlu appuntamenti mal l-banek. U okay, ma' l-izzat okay. għahju. Step by step. Nċu stipendju għadda l-program, so ovvi oh, rdu right. jifur. If Irdu if jħolqu għajben taf kif dik il-proċess. So ikun okay. hemm iżda jkun għadhom qasmissew ma' dawk okay. l-appuntamenti. So ovvjament jekk jixtiequ l-qudiem ikunu aktar indipendenti u jidħlu fil-din is-sistema tal-housing hemm bżonn daw il-ħiliet. So ovvjament isu minn minn daw il-programmi jistaw ikollom di l-opportunita. All right, Mela, il-żazija l għonet l-etajiet ma bejt l 30 sena. Ok. So, zazu li għandu 18 sena, ma bżon jiskopri l ħiliet sa għandu 30. Ovvjament kull zazu huwa għandu bżon ħiliet differenti. Differenti, ok. Ma xo kultant għem tendenza li il-zazu għan podġu għan fkoħort wahda. 16 year old, ma fil-verita, it's very broad, il-bracket. Okay. Um, Ovvijament, l-Aġenzija Zazax ewer ħafna ta' dan il-bżon ta' l-ħiliet li l-Zazax jigżbu l-ħiliet u anka permess ta' National Youth Policy, il-Politika nazzjonali ta' Zazax, tisħaq ħafna fil-bżon li profesjonisti differenti jaħdmu biex jisapportja u zazax li forsi għadhom għat jiskopru ċertu ħiliet partikolari l-ewel li għonet semma social workers li jiffurmaw care plan għal-żazax. Ovvjament, aħna bħala youth workers għannu għafna ma' professjonisti oħra, per eżempju, ma' zazax partikolari li kuna t segwijom social worker. Komtaħt muħend il-ħend. U għan semma għant namlu dik li t-segħah review fejn nil-taqaw online, anka biex nifacilitaw il-logistika nil-taqaw online u nidiskutu ftit zazuħ jow zazuħ partikolari xanta bżon palissa. So, social worker, fuq social worker t fuq ċertu aspetti li jutworker t-tejn minna għal uħra, so, bekk naħdmu jitfit għal ġit ta' zazuħ. Biex nerġaw nifukaw daqxejn fuq il-tema tal-kera l-propieta. Naf li bħal aġenzija zazuħ, anki fl-imkien ma' l-Konsil Nazjonal ta' zazuħ. Għamiltu rġerka li kienet iġib l ta' Analyzing Youth Perceptions on housing arrangements. Tati, naftit informazzjoni dwar din l statistika Mela, dan l-istudju seħħ is-sena l-oħra, bħal kif qed Gabriel flimkien mal-kun taż ta' l-aġenzija qisu għamlu din riċerka biex jaraw l-isfidi li jisibu ma meta jiġu b'dal proċess ta' tranzizzjoni tal-housing jew tal-kirjiet. Mela, il-riċerka saret ma' żgħażagħ li għandhom bejn il-bracket ta' 18 25, 30 mm -hmm. u 35 sena. U il-ċerkaturi li 57% ta' zazax u ma' komdi bi' situazzjoni li jinsabu prezenti fija, ġifiri għu għax jiexu għadhom jiexu għal parents jew jiexu għal uh jom, imma għedin komdi. Uh, pero dawk iż li għandhom bejn il-21 u 30 sena mhumiex daqshekk sodisfatti bis-sitwazzjoni preżenti tagħhom mela, 23 filmija ta' zazah jixi u li kollon propieta taħħom u 14 filmija jipreferu jibqaw jiexu ma' familtom. Il-maġoranza ta' zazah jiedu li situazzjoni ta' l-housing et ta' il well being taħħom. fl-imamot. li eżempju jew għandhom post taħħom imma il post vera zejr, so fil-verita għandhom xfejn isu Għandhom xdik l spazju. Dak l spazju li hossu għom da' sekkom di. ħagħuħra il-prezz ma joffordjawx il-financial position taħħum ma taħħom xlok fejn ikollon post taħħum. imma però bat il-support li sabu li ktar fos il-financial support li sabu kienet ġeja minn ħata parents fil-vdiri ċerk vertikolari li ktar il-support li sabu minn parents però għan bat għan mill minn banka ma fari U tajb n-semmu l wqat il-pandemija jiena il ikbar sfid t-tazzazax li kienu jikru. Ekku. Kienet ma bqawx jaffordjaw il l-kera. Fil-fat, um, kienem hemm partikolari ta' zazax za fil-bracket ta' bejn 21 u 25 sena, it-tendenza kienet li jikru post, għax ma jaffordjaw u kolom il-post saħħom, u tendenza kienet jadet, um, kul Gabriel, li l-kontrat tal-kirja jġeddet kull sena. U kifet indi Gabriel, jisu il-pandemija li gbar sfida kienet li anka kif semma Kers. Graham, طير, Kyrsten, طير. Kyrsten, Fokrivi. il-pandemija, ovvjament, jisom l-sfida taħħom li ma bħawx jaffordja u l-kirja u telfu xolom u ovvjament il paga qasset u kol. So dikna sfida kbira li ħarġet minn dir ta tazmin dawqt il-pandemija. Alek isu meta għana għaraw daw l sfidu kol, l-importanti li għankaħna bħala youth workers nofru dan il support kontinu fil-proċess fil ta' tranzizzjoni. Leonid, et nsemmu dwar din realta' ta', ta zazax li xorta ma' jkunux jistaw jafford jaw daru. Eni dujna għandi 25 sena, fi' din qabat 15.000, wasa l-żmien biex noħroċ minn daru ju u siri em, urt et nħares lej post li jiswa' avreċħama dwar 200.000 euro. Mm -hmm. okay. B'mod mod pratiku, smajna ħafna forsi dak li jkun jgħid wow, hemm ħafna affarijiet li jeżistu imma jien minn fejn se naqbad nibda. M'għandix calculators qudiemi ma nassum li d-dim bank kummerċjali f'dik l-età, dik l-inkam, il-bank mux sejtik iktar minn 120.000 euro, iġifiri bħala l-on. U għall-laħar sejtik iktar minn 120.000 euro, għalfej, fi il-banek fortunatament jaraw li F'dak il-kas inti muxħat għatuħu għost, tajtu għenina, ma' għandix biex nix-i Imma l-bank jkun għet jaraw kol, semmejta fil-bidu kol, inti greħem meta ta' l-over burden rate, ġifir inti ma' jriċ il-bank biex inti jakkomoda kitik loan illi inti ma' tiflaħx għalija. U naħseb mek importanti li nipqaw naraw li z-zaza, il-first time buyers, il-persuna titħlu għal-loan ma' jkunux jtidħlu għal-piece illi juma ma' jifilħux. Mela, xandu jiġvi emmek, jiġvi għanna niħdu għos, xna jidu isma, laqwa li mumuxa jintalaw pizijiet iż-żazax. Fil-realtà emmek li jibiet isiru huwa li dik il-fasċa li tkellimna fuqa iktar kmini, dik li sejmet tal-affordable section, huwa li l-istat u għawwe kol anka l knisja jara li fejn mux għetja joffri soluzzjoni s-suq wahdu, emmek jintervjeni billi jew b'supply ta', eh, ta postijiet, ta, ta' appartamenti, jew nkella b'iskemi li jindirizzaw dak il-kowħed partikolari, ikunu l-priorità tiegħu. u wieħed irid saqsi wkoll imma liġ dik il-persuna għandha dak l-inkam. Meta jista' jkun li għandu jkollha inkam aħjar, jiġifieri dik id-diskussjoni m'għandix tkun er ġenajt Il-problema tal-housing, jew il-problema. Din hija problema ħafna ikbar minn hekk, il-persuna <stereotype> għandha saqsi il-ħiliet bażiku li għandu dan il-persuna li dal-persuna qed isib diffikultà li jidħol f'relazzjoni u jixtri flimkien ma' persuna oħra, qed jażelu li jidħol għal lon waħdu, jiġifieri mistoqsija tajba u niltaqgħu magħha regolarment. Jiena sa fejn nista' liema proprjetà nista' nidħol, jien nixtieq proprjetà ta' 20,0, imma l-bank tagħna 120,000. Mela allura eh, nikridu najnu billi daw it-tip ta' skemi, daw it-tip ta' eh, partnerships bejn il-gvern u il-privat, il-gvern u l-knisja, jipprovdi di supply ġdid ta' komodazzjoni l-lum fissu madux ijat e eh, jinata. Jina nsemmi kazijiet partikolari, per eżempju l-skema New Hope, ftit nitkelmu dwar, ġvidin skema laħarġet minn esperienza diretta ta' xaħat illi. Kellu inkam tajjeb, kellu realtajiet eh, li fil-passat 25 sena qabel kellu kenser eh, fiq qed jaħdem b'saħħtu iktar minni għaddej eh, ħajja normali, ma meta mar għoddim bank, eh, il-bank għallu inti kellek dil problema li kellek dil il-marda partikolari li inti ma nistax noħroġ insurance. Qed l, l sanction letter kienet kundizzjoni ta' insurance. Eh, L-insurance agency ma bdewx jagħtu daw għax ovvjament għandek daw ċertu realtajiet, ma għadu għal dan il-riskju u il-gvern daħal bl-iskema New Hope li għal daw realtajiet ikunu il-garanti flok ma' jinti ġib life insurance. U għet naraw il-lum numru ta' zazax, mux ħafna, thankfully, li għadin jihdu din l-iskema ta' New Hope li u ma' jistaw siħru s din ta' daru mal-fej għalix u għandhom inkam tajjeb, għandhom xoll full-time, regolari, jgħamlu eżerċizzju normali, imma kellhom din l limbirka problema li marret ħafna ħafna snin ilu li ħadd ma seta jgħinhom u baqgħu jistennew jikru fis-suq tal- jikru ma kellhomx din il-din il- ma sidin ta' U propietna raw naraw li daw il-market failers isemmejt li l-gvern jidħol bi skemi speċifiċi għal daw it-target population billi jipprovdi dik il-garanzija biex hu jista' jumbagħad isiru sitt ta' dar. Kesh, tenti illi jimnala f'dak il-lejl, f'nofs l-lejl, kien emsi jihbek il-li daħħal għalik biex da kien għarint marqaċ barra. ċienu l appell ti forsi l-dawk iż-żazah li ti zimħawna? Muħi għont, intervjenċna ما لك لك تيت ما فتمنيش تيت بنيد ما فتمنيش لا لا سبيتش شخر بس ليش كامل دار بلا بلا سبال لا سوم لو نبقى لا لا كون سي اللي فورسي اسمها داون ادين في الشفر اللي تلقم الدار داون ادين في الشفر اللي سبيتشاو يو

ħassejt li l-asibt dan il-ħabib li eni, whatever, ma mux fer li jennuħu post ta' per eżempju xie mara il-li forsi ta' raġi għanda t-let t-tfal u di kem ċans t-benefika ħafna ktar mil-problema. Għax jena għadni fit ċans li naħdem, għadni fit ċans li nkompi nistinka u grazzi għal-ħabib ti li kieku ġifiri ma kienġu għalija stajt naħdem. U di kija l-ewel appell nati jentejd li għal għat t minnem. Għal għax jina nemmen illi jekk situazzjoni jadaq temporanja, miex permanenti, nemmen illi jekk kun jett t-missil bil-mut ewer -well taħħa u inti t-ixtiq l-affari, jekk kollu kien jizdejem u fjammint illi jistaw daqqatit, idealment għal xiex mandek xtib għati ġielet, kompet t-formak bħala bnidem, għal xiex kif għal tajjeb Leonid, nispera mettix għazin. <coughs> Il-housing, meta nitkellmu fuq il-housing, miex il-housing il-problema, orret, right, il-problemi fil-structure, u forsi hemm affarijiet li ngħad, però ġeneralment il-housing hija l-ikbar problema fost skos problemi li bniedem ikollu. Jekk ikun għadhom ma xtarax għax kif għalu għandek l-income, tista' t għal fejn għandek l-inkam, mela tista' for eżempju jiena li għamilt wara li sib dak il-ġob, bdejt narax nista' nagħmel jobs oħrajn part-time ġifirhom qajt xi Inkomplintella ntella, r riserva l-għandi biex jikun nista neġa nitla speċi għar-rasi, u neġa, essa ovvjament, jiena ħdimt għalek kellem fuq, iso jiena nemmen il-li għakinti ovvjament b mentalment bizzejiet u għandek min jista jadir u min jista Aħdem, mandek xaxix li, għax naf li għanfortunit li nis il-li mandom il-ħat u dawk u mal-inħos li għandom jibbenefikaw min daw l-affarijiet kolla. Issa, jekk għalla jisqat jiet, jow edha fuq dikin naħa, um, il-pari l-ewel wieħed li le rritnaddi u għu it's not a tabu to seek help. No. no And no. it's very important, għalxiex. għax as much as we all say it, dak il-ħin meta nkunu qegħdin fiha u naħsbuha, I had to ask myself a question. U għal bidu kienet mistoqsija li ma naċċetta. Ġifieri, u qed u forsi dik kienet li kienet l-inspirazzjoni li naħdem għax marix naċċetta li forsi naqal xi ħaġa in my head it was failure li jiena ħammur inħabba biex nuħolajnuna. Però, però, dik il-ħaġa Mijiex failure, mijiex xejn, mijiex, it's something illi nemmen li d-dika u għallewa parir li għandin għati. Għaxiex, li nitkellem maħfna li s-li jedu li għawdi problema u they know about these resources u jiddeċidu illi tipo uh, fitriqti uh, għal jgħalis s-sessek għalas ġijar. Speċi, that's sort of plan B. Mm -hmm. But if you can't,

Sewwa, eġifieri, aħna kollha qegħdin nitkellmu speċi fuq ir-realt li jaw kemm zina u kemm it-tajbin. Ma nistax biss nigraspjaw ma negattività ta' dawn l ta' ta'wġi skostan se madwarna, anzi um, Anka anka rajt tal ta in tal-budget ta' dis-sena, qed nara li qed ikkomplu jitjibu l-affarijiet ta' dar affarijiet għal dawn in-nies f'din il-kap u f'din il-dekkit illi jista' jagħmlu minn dar-affarijiet. So il-parejti huwa illi. One, jekk għandek on, għal xix taħdem speċi dikja importanti għax nemmen li ma testax toqot ek u teqret u ma ta' meċxin u nemmen li. biex nejdu kollox, kerst għandu kif għamel, għati d-dieħ fuq zaqqa għax n-nis li fuq il-radju, għajja fuq xamel. pero, u jekk għalla għajs għat, edha, edha, jow, edha f-punt fej ma testax, irrikorri għalla jnuna x lajnuna edha. Naqbel ħafna miak. Leonid, Kerst makel kelma kep u keping. Għal dawk li t-ġom il-mistoqsija u għankun nibdow konkludu. Em xieħsib li x-darba jkun hemm keping tal-prezzijiet? Fuq propieta. Mela, din t-fakka juni Gabriel, il-mistoqsija konna mela il-mibki ċals Micheli, ma nafx nafsi pli minn kom tafu minn ċals Micheli, fuz metin smana jafu. Jek kienem xaħġ, ma konni xnaqbrina u ċals kienet fuq di ċals u għu għet mill fil-qasam soċjali ġifiri daq taħalli għamel ħames snin mill taħallina u naħseb ċajs miċeli kellu dilli li ma jekk irridu namlu soluzzjonijiet u għal pjaw il-prezzijiet, kem ta' suq tal-propieta kif ukoll tal kivi U fej għet nsemmi l-ċajs, għax naħseb kien il-persuna li kont niddiskuti din il-mistoqsija da' kif għamil t-għibri issa għal ħafna ħafna snin. Ma naħsibx li għal soluzzjoni li wieħed jikontrolla il-prezzijiet fis sens san n-spiega inkunċar għallin kunċar. Meta kienem kontrolli fis suq tal-kivi, għaxe vittnajt, għal-ħafna u ħafna snin is suq tal-kivi f-Malta kien kontrollaħt. Għadna mbaħtu l-konsegwenzi taħħom sal-lum. Iġi meta kellek kontroll fis suq tal-kera il-dizastru l-inħolo li sal-lum għadna qed provaw ni reformaw minn jaf sittu tal-kivi jitlantiki taqqabel 1995. Jaf li għadna sal-lum bonus li għandhom propieta li ftit ta' xuri lu kunet jihdu mizerja ta' kirja 200-300 euro fis sena minn għantin kwilin li għadu emmek u tfalti u l-ġenerazzjon ta' għarajom jiexu f'daw l-propietajiet. Għalek daħlet il-reforma ta' suq tal-kivjiet. Iġvi xivit najt, jimux għat najt illi il-gvern għandu kontrolla l-prezzijiet, immet najt u koll, illi fil-waqt nħallu s-suq, is suq fil-waqt li nħallu s-suq jaħdem, fil-waqt li faċilitaw li suq jopera, il-gvern għandu jara li kull grupp ta' persuni li għaddew minn xie realtajiet li semmejt l-ewel, soċjali, persuni li għandhom ċertu realtajiet ta' mart, persuni li kellhom mart fil-passat, persuni li għandhom diffikultajiet soċjali, emmek rrit jiprofdi, jow housing soċjali, jew sussidji biex inti kull persuna ikolla dritt zgurat li għanda saqaf fuq rasa diċenti u affordabli. Iġifieċi rittnajt, 50 klim sentenza ta' malajr, nħallu s jaħdem il-prezzijiet jiddettom is suq pero l-gvern jara il suq ma jisuqx wahdu, għandu jintervjeni, għandu jkun plejer ewlieni f'dan il-settur. Għal ħafna u ħafna snin minn wara l-1995 għal eċirin ta' snin, ħallejna s-suq wahdu u ħalli s-suq jiprofdiju. realtà bdew e, jimbtu ċertu realtajiet ta' nies li ma bdewx laħqu ma' u spiċċaw realtajiet soċjali. Sallum għadna qed naraw e, biex naraw kif ħanajnu. Ġifiri, il-messagġ e, e, tija huwa il-gvern għandu jkun e, jihurwol protagonist, mux sempliċi spettatur, u jara s-suq jahdem wahdu bil intervjenu fċertu realtajiet. Fidak dak li fil-bidu market failures. Thank you very much for that detailed explanation. Ekku, ekku, grazzi Deborah, grazzi Leonard. Għadassu, Kersin. Ekku. Nisperaw. Graham. Għadassu. Għadassu. għost maħna fit-tini program by the way. By the way. By the way. Thank you tal-mista di, no? Għadassu, għadassu maħdi. by the way. Pro set, tal-għadassu programm, kħadna għost. Ejfa, pro t tini programm, Aħna nkunu ma'kom nar l-erba li ġej fis ta' filgħaxija dejjem fuq 103 Malta Heart infakrukom biex anke segwu socials tagħna u żomruhom ma' ġurnati, anke b'dak kollu se diskutu qegħdin niddiskutu l-ġimgħa dieħla. Ciao ciao! Grazzi lilkom. By the way, in collaboration with Agenzia Zazach and Malta Catholic Youth Network. On 103, Malta's Heart.